Ġew inawgurati uffiċini ġodda ta' AgriConnect f'Ħażżabbar li minnhom se jkunu qed jingħataw pariri b'xejn minn esperti kwalifikati fil-qasam agrikolu lir-raħħala u l-bdiewa dan sabiex jinżammu aġġornati dwar żviluppi relatati max-xogħol tagħhom. Minn ġewwa dan l-uffiċċju se tkun qed tingħata l-informazzjoni dwar regoli tal-Unjoni Ewropea biex il-bdiewa u r-raħħala jkunu jistgħu jikkompetu aħjar bil-prodotti tagħhom. Fl-inawgurazzjoni ta' dawn l-uffiċini, il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo sostna li l-politika agrikola komuni tippremja bdiewa u raħħala għall-kontribut tagħhom lejn is-sigurtà tal-ikel bliġijiet li iżda huma kumplessi biex jiġu implementati. Huwa qal li għalhekk il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea huma mitluba jipprovdu sistema ta' assistenza teknika relatati ma' dawn il-liġijiet biex jiġi assigurat li l-bdiewa ikunu konformi ma' dawn ir-regolamenti u jkollhom aċċess għall-fondi Ewropej. Dan l-uffiċċju ta' AgriConnect huwa importanti għaliex fil-waqt li fl-ewwel lok jagħti pariri lir-raħħala u l-bdiewa tagħna aħna wkoll ninformhom dwar regolamenti tal-Unjoni Ewropea xi tfisser Farm to Fork Strategy, Biodiversità u Climate Change. B'hekk il-bidwi u r-raħħal Malti Wawċi jkun jista' jikkompeti aħjar fl-isfera Ewropea. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dawn l-uffiċini, il-Ministru Refalo ħabbar li fi żmien li ġej se jkun qed jinfetaħ uffiċċju ieħor tal-istess xorta fil-pitkalija f'Taqali biex jilħaq lil-bdiewa u r-raħħala fiċ-ċentru ta' Malta.